Wieħed mill-kodba rari, jew aħjar rarissimi li nsibu fil-Biblioteka ta' Malta, u ktieb żgħir miktub minn Nostradamus, magħruf li kien iħabbar il-ġejjieni. Kien jippubblika dawn il-profezziji fi ktieb. Hawnhekk qed nitkellmu lejn is-sena 1550. F'Malta għandna wieħed mill-ewwel edizzjonijiet tal-ktieb tiegħu bl-isem Le Prophètes, li bil-Malti tfisser il-profezziji. Ismu propju kien Michel de Nostredame, imma ma' żmien il-Latinizzaw ismu u sar magħruf bħala Nostradamus. Mhumiex żguri meta twieled, jekk hux fl-14 jew il-21 ta' Diċembru 1503. Imma żguri li miet fit-2 ta' Lulju 1566. Kien spiżjar u kellu reputazzjoni li kellu d-don tal-profezzija. Hemm min veru emmen li kien profetiku f'kitbitu. Imma oħrajn jgħidu li kien jiddiskrivi b'mod vag fil-kitbiet tiegħu biex jħalli wisa għall-interpretazzjoni. Nostradamus baqa' jissemma l-aktar f'dawn l-aħħar snin għax isemmi l-famuż dittatur Hitler. Nostradamus kiteb dwar Hitler kważi 400 sena qabel ma dan id-dittatur wassal id-dinja f'gwerra globali. Biss iridu nagħmlu nota żgħira. Issejjaħlu Hister flok Hitler. Best farouche de femme, fleuve trané. Bejjem feroċi mġewħa jaqsmu xmara bil-ew. Parti kbira mill-armata tkun kontra Hister. Il-kbir ikkaxkru f'gaġġa tal-azzar. Meta l-ulied Ġermaniżi ma josservaw l-ebda liġi. Pier, sa tiġġielek? Dis-sola tkissirni. Fil-bidu ma tajtx kas tista' jgħaddili, imma qed tini attakk qawwi, qed ikissirni. Ma da, hekk ma tieħu xejn. Qed nieħu l-mistur ta' it-tabib dal-għodu, imma kollu ta' xejn, ċara kif jien. Pier, sa tiġġielek? Hu ħsieb taf. Pier, kellimni. Michael, xejni, ejna xarissa. Ejni. Monsieur, seba ma jiflaħx, ejja raxandu, qed jisol u joħroġ id-dam minn ħalqu. Ara, sħabek kollandhom l-istess problema. Mid-dera l-pesta daħlet anka hawnhekk, mill-bibien magħluqa ta' dil-università. X'nagħmlu? M'hemmx wisq x'nagħmlu, Michel. Irridu nagħlqu l-bibien ta' hawnhekk. Ma nistgħux inkunu irresponsabbli u ta' teddida s-saħħa tal-istudenti tagħna. Michel, m'hemmx wisq x'nagħmlu. Itilqu l-barra issa. Sib li sħabek li mhux maħsusin bil-marda. Tersqux lejn min ikun maħsus bil-marda, lanqas ikunu sħabkom stess, għax timirdu intom ikollu l-pesta tittieħed ħafna. Marru, għaqdu l-affarijiet tagħkom, ħalluhom hawn, tieħdu xejn magħkom għax inġorru l-pesta kull fejn tmorru nkella. Marru, issa biex
L-interessanti hu li Nostradamus jissalva mill-pesta u jgħin il-ħafna oħrajn bil-metodi li juża biex iġġieli din il-marda. Kif kien jaf? Skont kif qal Michel Nostradam innifsu, huwa għamel 8 snin jesperimenta u joħloq mediċini mill-pjanti. Kien sar magħruf bħala spiżjar u ddeċieda li jidħol fl-Università ta' Montpellier biex jilħaq tabib. Ma ġara li ma' żmien inkixef li huwa kien spiżjar. Għal dak iż-żmien xogħol ta' spiżjar kien xogħol manwali, mhux aċċettat li jsir minn nies universitarji. Imma Michel xorta bqa' jaħdem ta' spiżjar u kien sar magħruf ukoll li vvinta ir-rose pill li kien irrappurtat li kien jagħmel minn petali tal-wart u xejjex u ingredjenti oħra u li jingħad kienet tipproteġi kontra l-pesta. Fl-1531 Michel mar ġewwa Agen fejn jiżżewweġ l-Henriette Ancosse u kellhom żewġ tfal. Biss fl-1534 il-maru tfal mitulu. Michel ma rridx jibqa' Agen. Allura mar Salon de Provence. Hemm iltaqa' mar mla Sinjura Anne Ponsard u kellhom 6 tfal. Michel beda jnaqqas mix-xogħol tiegħu bħala spiżjar u beda joqrob iktar lejn l-okkult. U fis-sena 1550 kiteb l-ewwel almanak tiegħu tas-sena. U minn hemm il-qudiem beda jsir magħruf u saħan sitra ismu ġie latanizzat għal Nostradamus li kien unur għalih. Is-suċċess ta' dan l-almanak għamillu koraġġ jibqa' jikteb. U b'kollox kiteb 11 l-almanak mal-6338 profezziji. Hawn tajjeb jekk neżaminaw kwartin ieħor li kien fhom kulħadd dan l-aħħar. Titkellmu dwar it-traġedja ta' 9/11, l-attakk fuq it-Twin Towers. Veru Nostradamus ħabbar l-attakk fuq New York, il-belt New York, York il-ġdida. Sank a 40 grad. Fil-45 grad, is-sema taqbad. Brulera. In-nar jersaq lej il-kbira belt ġdida. U f'daqqa waħda fjammi kbar jinfirxu ma' kull imkien. Meta wieħed jitlob prova minn Normanni. Worst ever act of terrorism directed at the United States on domestic soil, the Democratic Front for the Liberation of Palestine is claiming responsibility for today's bombings. Ħafna kienu li rabtu dan il-kwartin ma' traġedja ta' Twin Towers li seħħ f'New York City minħabba l-kliem il-kbira belt ġdida. Il-kidba tiegħu kienet qed issir iktar u iktar kontroversjali u ġieli ġabitu u resqitu lejn l-inkwiet mal-awtoritajiet. Għalkemm kien hemm ħafna li kienu jistennewha. Insellem lilek Majestà Neriku t-tieni u nsellem lilek Majestà Katerina de Medici. Ġej ġewwa Pariġi malajr kemm stajt wara li rċivejt l-istedina tagħkom. Monsieur Michel Nostradamus, huwa minnu illi inti ktibt l-almanak tal-1555? Iva, Majestà, sire. F'dan l-almanak kien tissemmi li sa jsir attentat anonimu fuq il-familja Rjali. Kif sir taf bih? U kellek semint f'dan l-attentat? Le, Majestà, sire. Jiena dak li ktibtu wara snin ta' studju bir-reqqa ta' testi antiki, b'mod speċjali il-Bibja. Il-Bibja? X'għandha x'taqsam il-Bibja? Billi nimmedita u nikkontempla u billi nipprova naraf naqra il-futur, il-ġejjieni. Għax il-passat ħafna drabi
li jenni biex nara il-futur. Għax ħafna drabi l-istorja tirrepeti ruħha imma b'mod differenti. Allura u għalhekk imma blimma wieħed ikun jista' jersaq biex ibassar dak li hu lil minnu, mhux magħruf. Allura, inti profeta? Le, ma jista'. Nistqar miegħek kif stqarrejt bosta drabi ma' ħafna oħrajn illi jiena ma natribwixxix lil innifsi li nagħmel ix-xogħol ta' profeta. Il-profeti ħabbru ħafna affarijiet sbieħ u kbar li għad iridu jseħħu u li jiena niflihom bir-reqqa. Jiena biss astrologu u naħdem fuq oroskopi komparattivi. Mela, Monsignor Nostradamus, ibqa' magħna kemm ikun hemm bżonn ħalli tfissrilna dawn il-ġrajiet u sabiex taħdmilna l-oroskopi personali għat-tfal tagħna. Aħna lesti nħallsu tajjeb għax-xogħol tiegħek. Imma qabel ma ttina tweġiba. Il-Knisja, x'taħseb dwar ix-xogħol tiegħek? L-Inkwiżizzjoni, qed kellek xi tgħid magħha? U Ruma, xi tgħid fuq il-kitbiet tiegħek? Minkejja il-biża' tiegħi li xi darba nista' nkun akkużat bl-ereżija, kemm l-astroloġija kif ukoll il-profezija qatt ma ġew magħrufin bħala ereżija. Jiena qatt ma għamilt maġija la biex naraf x'nikteb u laqqas biex nispjega dak li nikteb. Dan nistqarru bidejja fuq qalbi li jiena qatt ma għamilt maġija. Mill-bqija dejjem kelli relazzjoni tajba mal-Knisja u t-tagħlim tagħha. Mela kull ma jonqosu illi tilqa l-offerta tagħna. Huwa ta' onur għalija li nkun fis-servizz tagħkom. Mela allura, Missier Nostradamus, aħna qegħdin naħtruk kunsillier u tabib privat ta' Karlu, it-tifel il-kbir tagħna. Insellimlek, kunsillier Nostradamus. Isuni bħala il-qaddej tal-majestà tagħkom. Iżda minn barra numru tal-manakki, Nostradamus kiteb żewġ kotba oħra ta' xjenza medika dwar il-mediċini mill-pjanti li hu kien skopra. Imma bla dubju l-aktar ktieb popolari ta' Nostradamus huwa dak li propju qed nitkellmu fuqu. Dak li għandna kopja oriġinali tiegħu fil-Biblioteka ta' Malta bl-isem Le Prophéties. Huwa maħsub u meqjus li l-kwartini fejn tissemma Malta, Nostradamus kien qed jirreferi għal ġrajiet tat-tieni gwerra dinjija. Ovvjament, l-iktar kwartini interessanti għalina l-Maltin għaliex Nostradamus isemmi lil Malta darbtejn fil-kwartini profetiċi tiegħu. U propju fl-epoka ta' gwerra li ħafna jasbu li kien qed jirreferi għat-tieni gwerra dinjija. Fil-post viċin, mhux il-bogħod minn Venezja, it-tnejn qablu li jespandu fl-Asja u l-Afrika. Mir-Rajn, Hitler issa jitkellem għal Venezja, biki u dmuħ f'Malta u l-Kosta Ligura. Dawl u dija jidru jiddu fuq Lyon. Malta tittieħed u f'daqqa waħda mitmuma. Sardon u Maurice jiqarqu. Ġinevra u Londra jippretendu li tradixxew lis-Serduq. U maħsub li l-ewwel kwartin jirreferi għal laqgħa bejn Hitler u Mussolini viċin Venezja ta' 2 ta' Ġunju 1940 fejn ġie diskuss it-dħul tal-Italja fil-gwerra u jgħid li f'Malta kien hemm biki u dmuħ. Hitler iffirma Tripartite Treaty mal-Ġappun u firex il-gwerra lejn l-Asja. Ġimgħa wara, fl-10 ta' Ġunju l-Italja attakkat lil Malta għall-ewwel darba. Biss Dardon u Maurice u s-Serduq x'għandhom x'jaqsmu magħna? Jew forsi xi darba toħroġ it-tifsira. Jew forsi din hi nota għall-ġejjien li jagħti rid jiġi. Min jaf?
Irridu nsemmu li xi ftit ta' snin ilu deru fuq il-medja diversi kwartini folots miktubin l-istil ta' Nostradamus, daw ta' parsi biex ibassru l-aħħar tad-dinja, b'mod speċjali l-2012. Daw kienu kollha fittizji. Li nistgħu ngħidu li Nostradamus għandu ċertu faxxinu għax fuq kollox dak li bassar dejjem kien meqjuż viċin dak li ġara. Biss it-tajjeb hu li daħħal il-gżira ċkejkna ta' Malta fl-istorja. Dan jagħmel dan id-daqsxejn ta' ktieb fil-biblioteka tagħna deb il-karta. Deb il-karta ta' Nostradamus.